Il-ġimgħa ġiet organizzata konferenza nazzjonali dwar l-isport blan li toħloq għarfien dwar temi li se jwasslu biex jingħataw aktar importanza fil-politika tal-Partit Nazzjonalista f'dak li għandu x'jaqsam l-isport. L-ewwel tema kienet tirrigwarda opportunitajiet li qed jintilfu mill-laqdiet u klabb sportivi Maltin u Għawċin. Id-direttur għall-Fondi Ewropej fil-Musec Darren Grasso tkellem dwar 3 programmi prinċipali li fihom laqdiet sportivi jistgħu jibbenefikaw minn fondi. Fit-tema tal-medja soċjali kien diskuss kif laqdiet sportivi Maltin jistgħu jieħdu l-massimu minn dawn il-pjattaformi. Ivan Bartolo qal li skont statistika 88% tal-popolazzjoni Maltija tinsab fuq il-medja soċjali u tikklassifika fit-tieni post fl-Ewropa. Il-kelliem tal-oppożizzjoni għas-soċjetà diġitali tkellem kif atleta jew klabb irid juri l-personalità tiegħu isaqsi l-mistoqsija li x'in-nies għandhom isegwu lilhom imbagħad jippromovu lilhom infushom permezz tal-mezzi soċjali. Il-manager tal-medja soċjali ta' Apollon Limassol Panikos Frangudes tkellem dwar l-esperjenza tiegħu fil-klabb u kif jużaw il-medja soċjali għal benefiċċju tal-klabb tagħhom u jqis 7 pilastri li huma importanti biex iħaddmu l-medja soċjali bl-aħjar mod. Id-dera tal-klabb, it-tqassim tax-xogħol, konsistenza, frekwenza, varjetà, interazzjoni u relevanza. Waqt it-tema tal-valuri fl-sport kien diskuss il-bżonn li nataw priorità fil-qasam sportiv. Lara Tonna, lecturer fl-Istitut tal-Edukazzjoni Fiżika fl-Università ta' Malta, tkellmet dwar il-bżonn li l-sport jibqa' jingħata l-importanza. Isemmiet il-valuri olimpiċi u dawk tradizzjonali u tkellmet dwar il-bżonn li l-bniedem jibqa' jaħdem fuqhom. Saqsiet x'inhu l-valur tal-isport u għamlet referenza kif bniedem li hu sportiv jista' jitrasferixxi dak li jieħu mill-isport fil-post tax-xogħol tiegħu. Il-kapten ta' tim nazzjonali Malti tal-water polo Stevie Camilleri qal li wieħed ma jistax illimita l-isport fuq l-aspetti ta' saħħa u ekonomija biss għaliex hemm ħafna żoni importanti bejniethom u semma l-importanza tal-valuri fosthom l-integrità, il-lealtà u l-onestà bħala fost l-aktar importanti. L-aħħar tema diskussa tul din il-konferenza nazzjonali li fiha ħadu sem ukoll diversi għaqdiet u persuni oħra fil-qasam sportiv permezz ta' pjattaforma diġitali kienet tirrigwarda r-razziżmu fl-isport fejn l-isport għandu jservi bħala għodda biex niġġieldu din il-pjaga. Il-goalkeeper ta' tim nazzjonali Malti Rashid Altumi u l-atleta Sara Ċuħal tkellmu dwar il-problema ta' razziżmu fl-isport. Rashid Altumi tkellem dwar l-esperjenza personali li affaċċja fil-pitch fejn jiġi intimidat bi ħsejjes u tajjir razzisti biex anki jfixklu l-prestazzjoni tiegħu. Sara Ċuħal qalet li sfortunatament ir-razziżmu jiġi missielet biss meta jkun hemm xi aħbar fil-medja. Hi wkoll tat-testimonjanza personali fejn qalet li kienu jużaw il-kulur tal-ġilda tagħha biex iwaqqfuha mis-suċċessi tagħha. Il-Safeguarding Officer tal-Malta Football Association Jared Grima qal li meta jisma' testimonjanzi bħal dawn jinduna kemm fant lilna x'naqtfu u saħaq dwar l-iżvilupp u determinazzjoni tal-assoċjazzjonijiet biex jissiltu din il-pjaga fis-soċjetà. Din il-konferenza nazzjonali kienet organizzata mill-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Isport Robert Kutajjar u fiha għamlu l-intervent tagħhom il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, il-kap eżekuttiv ta' Sport Malta Mark Kutajjar u chairperson ta' Team Sport Partit Nazzjonalista Robbie Ebejer. Diversi persuni u entitajiet preżenti fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista u anke fuq pjattaforma online għamlu l-interventi tagħhom tul din il-konferenza nazzjonali.